Il-pjazza prinċipali ta' Ħaltarxin reġgħet infetħet għal pubbliku wara proġett estensiv ta' tisbieħ u modernizzazzjoni li biddel il-qalba tar-raħal f'żona aktar moderna, aċċessibbli u sostenibbli. Il-proġett li sar mill-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi jifforma parti minn viżjoni nazzjonali biex jiġu riġenerati ċ-ċentri tal-lokalitajiet u jinħolqu spazji pubbliċi aktar adattati għall-komunità u l-użu ta' mezzi alternattivi ta' trasport. Ix-xogħlijiet inkludew pavimentar ġdid madwar il-pjazza b'emblema tal-lokalità fiċ-ċentru tagħha, kif ukoll it-tibdil tas-servizzi kollha taħt l-art u interventi infrastrutturali, maħsuba biex iż-żona tkun aktar reżiljenti u sostenibbli għas-snin li ġejjin. Id-diżinn u l-materjal magħżulin tfasslu apposta biex jissodisfaw il-ħtiġijiet taċ-ċentru storiku tar-Raħal, filwaqt li ġie żgurat li s-servizz ta' trasport pubbliku minn tal-linja jibqa' jopera bla interruzzjonijiet. Fit-tnedija l-Ministru responsabbli Chris Boni tħabbar ukoll ftehim bejn id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Arċidjoċesi ta' Malta għall-installazzjoni ta' sistema moderna ta' dawl fuq il-faċċata, il-kopla u l-ġnub tal-Knisja Parrokjali ta' Ħaltarxin. Dan mistenni jkompli jenfasizza sbuħija arkitettonika tal-maqdes li jiddomina l-pjazza u ċ-ċentru storiku tal-lokalità. Il-Ministru sostna li proġetti bħal dawn isaħħu l-ħajja komunitarja billi joħolqu spazji fejn ir-residenti jistgħu jiltaqgħu, jiċċelebraw flimkien u jqattaw ħin ta' kwalità f'ambjent modern u attrajenti. Spjega li minkejja l-isfidi li ġab miegħu il-proġett, ir-riżultati huma mill-aktar sodisfaċenti waqt li hu parti minn sensiela ta' xogħlijiet minn Infrastructure Malta bħal dawk ta' Vjal Kulħadd, il-Pjazza ta' Buġibba u l-Ġnien tal-Fajtata li qed jagħtu spazji pubbliċi ġodda lil qatt ta' komunitajiet f'pajjiżna.